Nilqakom għal-quddisa tal-lum immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna. L-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. U miegħek ukoll. Illum dejna nerġgħu nużaw il-kulur aħdar tajdu x'ġaralu l-isqof. Mar xi mixja fil-kampanja għaliex issa bdejna żmien sabiħ ħafna aħna ngħidulu matul is-sena. L-isem ma tantx jgħidilna affarijiet imma huwa l-mument meta nibdew naqraw il-Vanġelu u nsegbu l-ħajja ta' Ġesu pass pass bil-ħdud b'kollox. Bis-sena dedikata lil Vanġelu ta' San Mattew. Hemm min qatt għandu l-Christmas tree d-dar u l-presepju u l-bambin għax inkunu drajnihom. Hemm tradizzjoni antika li ċerti affarijiet tal-miliet inħalluhom sal-Gandlora, sa 2 ta' frar, jiġifieri min jixtieq ikompli jiċċelebra, jista' ikompli sa 2 ta' frar, l-40 jum mit-twelid tal-Mulej. Imma aħna issa ikkonkludejna żmien tal-miliet, ħadd pjaċir nara li ħafna tiżjin baqa' sal-ħadd tal-Epifanija, għax kien hemm mument konna qed inżarmaw l-għada tal-ewwel tas-sena, imma mbagħad bil-mod il-mod qed nifhmu li t-trere l-Epifanija parti importanti mill-festi tal-miliet. U hija ħaġa sabiħa wkoll li aħna nkomplu niċċelebraw il-miliet anke maħutna l-Ortodossi li jiċċelebraw il-miliet fis-7 ta' Jannar. Tkun ħaġa sabiħa li aħna anke bħala Nsara Kattoliċi nibqgħu niċċelebraw għax anke l-liturġija tagħna tagħmel hekk, imma ma nitfux id-dwal qabel jgħaddi l-miliet ta' kulħadd. Il-bambin jitwieled darbtejn u jinqatel darbtejn u jerġa' jqum mill-imwiet darbtejn sakemm aħna l-insara niddeċiedu f'data waħda għal kollox se nibqgħu naqra ftit inwelduh darbtejn u noqtluh darbtejn u jerġa' jqum darbtejn u jitla' darbtejn, insomma, kollox doppju, kollox stereo. Illum aħna nibdew niltaqgħu ma' Ġesu wara l-Mamudija tiegħu, il-bieraħ iċċelebrejna l-festa tal-Mamudija tal-Mulej, nibdew l-ewwel laqgħat tiegħu bħala dak li iġib il-fejqan u l-ħelsien mix-xitan. U aħna fil-bidu tal-Qudies jew nafdaw fil-qawwa ta' Ġesu fuq il-qawwiet tal-ħażen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Fiħna tiegħek Mulej għati widen għat-talb li tagħna. Għamel li naraw sewwa x'għandna nagħmlu u li seħħilna nkompluh sal-aħħar. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ittra lill-Lut. Ħuti, id-dinja li għandha tiġi li fuqha qegħdin nitkellmu, Alla ma qegħdiex taħt is-seta tal-anġli. X'imkien fl-Iskrittura hemm xhieda li tgħid hekk. X'inhu l-bniedem biex tiftakar fih, jew il-bniedem biex tieħu ħsiebu? Ftit inqas mill-anġli int għamiltu, bil-glorja u l-ġieħ żejjintu. Kollox taħt riġlejh qedlu. Issa meta qed jgħid li qiegħed kollox taħt is-seta tiegħu, dan ifisser li xejn ma ħalla li ma jkunx imqiegħed taħtu. Tassew li għalissa aħna għadna maħniex naraw kollox taħt is-seta tiegħu, ma dana kollu lil dak li għal ftit ta' żmien kien imniżżel ftit inqas mill-anġli lil Ġesu, aħna issa qegħdin naraw imżejjen fil-glorja u l-ġieħ minħabba fil-mewt li hu bata biex għal-grazzja ta' Alla
il-mewt li daq tkun għall-ġid ta' kulħadd. Għax kien jixraq li Alla li għalih u bih sar kollox, waqt li wassal ħafna wlied għall-glorja jagħmel li l-awtur tas-salvazzjoni tagħhom ikun perfett bis-saħħa tas-sofferenzi? Għax kemm dak li jqaddes u kemm dawk li jiġu mqazzin, il-koll huma mill-istess wieħed. U għalhekk Ġesu ma jistħix isejħilhom ħutu billi jgħid inxandar ismek lil ħuti, f'nofs il-ġemgħa infaħrek. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajl l-Alla. Qed lill-ibnek fuq l-emejjel kollha ta' jdejk. Qed lill-ibnek fuq l-emejjel kollha ta' jdejk. Mulej Sid tagħna, kemm hu kbir ismek fl-art kollha. X'inhu l-bniedem biex tiftakar fih, bin il-bniedem biex taħseb fih. Qed lill-ibnek fuq l-emejjel kollha ta' jdejk. Ftit inqas mill-Allata miltu, bis-sebħ u l-ġmiel żejjintu. Qedtu fuq l-emejjel kollha ta' jdejk. Kollox taħt riġlejh qedtlu. Qed lill-ibnek fuq l-emejjel kollha ta' jdejk. Innaċu l-baqar kollha sal-bejjem tax-xari, l-asafar tal-ajru u l-ħut tal-baħar. Dak kollu li jterraq fil-baħar. Qed lill-ibnek fuq l-emejjel kollha ta' jdejk. Ilqgħu il-kelma ta' Alla mhux bħala kelma ta' bniedem, iżda bħala kelma ta' Alla kif tassew hi. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien Ġesu f'jum is-sibt daħal fis-sinagoga ta' Kafarnawm u qatt jgħallem. In-nies baqgħu mistaġbin bil-mod tat-tagħlim tiegħu, għax beda jgħallimhom bħal wieħed li għandu s-seta' u mhux bħal kittieba. Mela jkun hemm fis-sinagoga tagħhom raġel bi spirtu ħażin u qabad jgħajjat u jgħid, aħna x'għandna x'naqsmu Ġesu ta' Nażaret, ġejt biex teqridna, jien naf min int il-Qaddies ta' Alla. Imma Ġesu kmandah, iskot u oħroġ minnu. Imbagħad l-ispirtu ħażin li r-raġel beda jħabbtu ħafna, għajja tajta kbira u ħareġ minnu. U l-koll staġbu u bdew jistaqsu lil xulxin u jgħidu dan x'inhu? X'talim ġdid moti bis-seta' sali l-ispirti ħżina jikmanda u ma joqogħdu għalih. U l-fama tiegħu malajx terdet mal-inħawi kollha tal-Galilija. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Bit-talim tal-Evanġelju nitnatfu minnu midna. Din is-silta mill-ewwel kapitlu, għadna fl-ewwel kapitlu tal-Vanġelu ta' San Mark, u Evanġelu li ma jagħtina xejn dwar it-twelid ta' Ġesu u laqqas it-tfulija ta' Ġesu. Il-Vanġelu ta' San Ġwan jibda bi Ġwann il-Battista u bil-Mamudija tal-Mulej. Għadna fl-ewwel kapitlu u nindunaw mal-ewwel il-bidu ta' dik li aħna nsejħula il-ħajja u l-ħidma pubblika ta' Ġesu. L-ewnet huwa magħruf innutaw bħala Ġesu ta' Nażaret, l-ispirtu ħażin tant jaf minnu Ġesu li jafu propju bleru u x'nixel tiegħu, Ġesu ta' Nażaret. Hekk kien magħruf Ġesu propju bir-raħal minn fejn trabba. Jgħidlu wkoll inti l-Qaddies ta' Alla. Mela l-ispirtu ħażin li għandu l-intelligenza anġelika, għax l-ispirti ħżiena għandhom l-intelligenza tal-anġli, jarfu lil Ġesu, jafu eżattament minnu, immu għandu l-qawwa fuqhom isikkithom. Xi ħaġa oħra importanti li notaw fil-din
l-ewwel silta importanti mill-Vanġelu ta' San Mark dwar il-ħidma ta' Ġesu hija li Ġesu minn Nażaret jibda jaħdem il-ħabb tiegħu issir Kafarnaum. Post fuq ix-xtajta ta' Tiberjadi, Kafarnaum isir ir-raħal adottiv tiegħu. Iħalli l-Nażaret, jirritorna u jkollu ftit inkwiet ukoll għax minnhom iridu jgarawlu l-ġebel u għadbu ħal-isfel ukoll. Imma millum il-qoddim hija l-belt ta' Kafarnaum fuq ix-xtajta ta' Tiberjadi jew nkella il-Baħar tal-Galilija li hija ċ-ċentru tal-attività ta' Ġesu fil-Galilija. Xi ħaġa oħra li jgħidu n-nies u li tiġbor il-ħidma ta' Ġesu huwa it-tagħlim tiegħu, dan huwa tagħlim ġdid, u t-tieni l-qawwa fuq il-ħażen. Meta nħarsu u nifmu lil Ġesu anke kif fil-Vanġelu jġib ruħu, kif jiltaqa' mal-midneb, mal-marit. Il-fejqan fiżiku fil-Vanġelu huwa dejjem sinjal ukoll tal-qawwa ta' Ġesu fuq l-ispirtu tal-bniedem, fuq dak li ma jmut qatt, li ma jintemm qatt. U aħna rridu nagħmlu propju qatt ta' fidi fuq il-qawwa ta' Ġesu. Wara kollox meta għallimna nitolbu x'għallimna. Aħfrinna d-dubitna, imma eħlisna wkoll mid-tiġrib, eħlisna mid-deni. U din hija talba li aħna nagħmluha fidi kbira fil-qawwa ta' Ġesu. Interessanti ħafna li Ġesu mhux interessat fl-istqarrija tal-ispiritu ħażin li jaraf minnu m'hemmx għalfejn jissottometti ruħu għal Ġesu, jiena naf minn inti ma se nkompli, anzi niġġilidlek. Fil-fatt id-domanda hija inti ġejt biex teqridna u aħna nafu r-risposta x'inhi iva. Iva, ġejt biex teqridna, iva. Biex teqret is-saltna tal-ħażen. L-għażla fidejna aħna ma' min se nkunu. Ejjew nitolbu d-dawl biex aħna narfu lil Mulej fiċ-ċirkustanzi ta' ħajjitna r-rieda tiegħu u jkollna l-umiltà li nistqarru ħtijietna u l-qawwa biex nagħmlu r-rieda tiegħu. Nitolbu. Nitolbuk Mulej. Nitolbuk Mulej biex narfuk inti Ġesu ta' Nażaret bħala l-Ispiritu Qaddis u liben ta' Alla u nitolbuk ukoll timlina bil-ferħ tal-laqgħa tagħna miegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Fejja il-ġerħat tagħna eħlisna minn kull deni, għamel li aħna qatt ma nkunu suġġetti tal-inganni tal-għadu tagħna, ix-xitan. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbuk Mulej tilqa' talb tagħna. U tagħtina l-grazzi li aħna nsiru dejjem iżjed nafuk u nħobbuk. Int li tgħixu s-salta għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerta tal-poplu tiegħek u għamel li bija nitqazzu u naqilhom minn għandek il-ġid li nitolbuk bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr. Għax int fit-tiba tiegħek ħlaqt il-bniedem u wara li bil-ġustizzja tiegħek ikkundannajtu fil-ħnina tiegħek fdejtu bi Kristu Sidna. Biħi faħru l-kobor tiegħek l-anġli imuk id-dominazzjonijiet, jitredu qudiemek is-setat. Il-kol ferħana jfaħruk is-smewwiet mas-serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, smewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli tas-smewwiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-oli tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sejnata biex minn rajħi bati ħal-ħobs, rat il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu qal. Ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla għal-kalċi reġerat il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal. Ħudu u xorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bledmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej nxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xorġbok tilqana hawn quddiemek biex nagħduk. U meċċokun tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U qed taqaf fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħolni. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbu kagħti lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arrus tagħha San Ġusepp, mal-Apposti u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħlina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek. Inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek.
Għati jaslimu laqda li jintrid fiha li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem U magħkom. miegħek ukoll. Għatu l-paċi li xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqablu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi n-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi n-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi n-nubit tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu binalla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem d-dem għaddis tiegħek eħlisni meħtieti kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li nitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf Talla, danu li neħi n-nubit tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. U Alla li tista' kollox fiċ-ċokontana nitolbuk biex bħalma inti ġeddidna mis-sagramenti tiegħek hekk ukoll tagħmel li naqduk kif jixraq billi ngħixu ħajja li toġbok. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Sant. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu segwa online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqifijiet jista' jidħol fuq knisja.mt
www.ecc.org/newsletter. Grazzi tal-għanaqattu magħna għal dan il-moment ta' talb. Nofru dan ir-rużarju biex il-mulej bil-qawwa tiegħu jeħlisna mill-inganni tax-xitan. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani wara l-araq tad-dem. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnati e kulli tritint kif is-semek ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, ħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtana, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtana, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtana, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtana, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtana, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtana, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtana, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtana, Slim ammen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtana, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtana, ammen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu, issaw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, ammen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tal-batija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie marbut ma' kolonna u flagellaw. Missierna li inti fis-smewwiet tqaddes ismek tiġi saltnatek e kulli tritint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum ħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, ħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtana, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtana, Slim ammen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtana, Slim ammen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtana, Slim ammen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtana, Slim ammen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa.
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlobalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlobalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlobalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlobalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlobalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Nikkonsidraw nikkontemplaw. Fit-tielet misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie nkurunat kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smewwiet tqaddes ismek tiġi salbnatek ikulli titin kif is-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina taħanniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlobalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan Slima ammen. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlobalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlobalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlobalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlobalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlobalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlobalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan Slima lik ammen. Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlobalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan Slima ammen. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlobalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan Slima ammen. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlobalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru minn tal-batija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smewwiet tqaddes ismek tiġi salbnatek ikulli titin kif is-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlobalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlobalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan Slima ammen. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlobalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlobalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlobalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlobalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan Slima ammen. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa.
Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru min tadbatija meta s-Sinjur tan Ġesu Kristu salbuh wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikolli tritint kif is-sema jgda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina daħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana Slima ammen. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana Slima lik ammen. Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana Slima ammen. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana Slima ammen. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana Slima ammen. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana Slima ammen. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Slima lik Sultana, om tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna nibku nolfqu f'dan il-wid ta' dmuħ. Għamel avukata tagħna dawallejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan turufnament il-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Tlob għalina qaddisom Malla Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. skont il-fema tal-Papa, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikolli tritint kif is-sema jgda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina daħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem Dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. jistrieħu fis-sliem. Ammen. Mulej ħnina, Mulej ħnina. Kristu ħnina, Kristu ħnina. mulej ħnina, Mulej ħnina. Kristu ismana, Kristu smana. Kristu il-qattal btana, Kristu il-qattal btana. Missier eternalla, Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja, Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla, Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed, Ħenna lina. imqazza Marija, Itlob għalina. imqazza Umm Alla, Itlob għalina.
imqazza xebba ta' ġbejbiet, itlob għalina, ta' Kristu, itlob għalina, il-Knisja, itlob għalina, tal-ħnina, itlob għalina, tal-grazzja talla, itlob għalina, muxebba, itlob għalina, mit-tama, itlob għalina, li żjed safja, itlob għalina, li żjed nadifa, itlob għalina, bla teba, itlob għalina, li tistoq l-imħabba, itlob għalina, tal-aġel, itlob għalina, tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, ta' min ħalaqna, itlob għalina, ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok aqal, itlob għalina, xebba li tistoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera tal-qudusija, itlob għalina, tron tal-er, itlob għalina, bidu tal-ferħtana, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Sant, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tiba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' lavorju, itlob għalina, dar ta' d-dej, itlob għalina, arka ta' rabta l-ġdida, itlob għalina, bib ta' sema, itlob għalina, kewkba ta' filodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midimbi, itlob għalina, faraġ tal-migranti, itlob għalina, faraġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apposti, itlob għalina, sultana tal-marti, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mlista minn l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rużarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċ, itlob għalina, ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja, ħenna lina, lopalina għaddisom malla, biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu, nitolbu. Għati l-inna għaddija tijak mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa ta' ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu jidħol għalina fit-taqbida kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa u inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirit il-ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Li l-Alla fdalek lill-libnu. Fik Marija edet il-fiduċja tagħha. Mie Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi kum missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, l-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe ta' qalb safi, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turrocco, itlob għalina, San Paul Missierna, itlob għalina, San Publio, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Deodata Pisani, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu lill-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħalli jtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina li tolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek jekk li nħossu fina bla qiegħda dak li retħitinna l-fidwa tiegħek inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek li sem imqaddes tiegħu,
Imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbirek l-isem ta' Ġesu. Imbirek għal-qalb imqazza tiegħu. Imbirek id-dem mażis tiegħu. Imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar. Imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu. Imbirka kbirhom Malla Marija Santissima. Imbirka l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha. Imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom. Imbirek San Giuseppe Arust Kastissimu tagħha. Imbirek Alla fl-anġi u l-qaddisin kollha tiegħu.